Aħna grupp ta' stroke survivors u illum peress li hija l-ġurnata dinija għall-stroke deċidejna nil-launċjaw dal-grupp biex nofru support il-kull min jgħaddi minn di trauma u nsibu mezzi kif il-ħajja tkompli wara għax fil-bidu tkun wisq diffiċli. Nixtiequ nħeġġu l-dawk in-nies kollha li għaddew minn dis sitwazzjoni xej feliċi, imma biex jagħmlu kuraġġ, jissieħbu magħna u nofru ħafna għajnuna u support il-xulxin bl-esperjenzi tagħna. Jiena fil-fatt tatni l-stroke meta kelli 57, ifhem ma kien xokk għaliex qatt ma kelli l-ebda marta xejn u t-tiku taħżdek, literalment taħżdek. U fil-fatt l-lumma li kiddeċidejna li nintaqgħu biex nirrinunċjaw dan is-support group ħalli l-esperjenzi tagħna nkunu nistgħu nkunu ta' kuraġġ għal ħadd ieħor u nkunu naqsmu l-esperjenzi kemm aħna naqsmu l-esperjenzi ma' stroke survivors oħra u stroke survivors oħra jaqsmu l-esperjenzi tagħhom magħna u bekk nkunu ta' għajnuna xulxin.